Jena Pawlu Borg Bonaci, full-time tiegħi huwa direttur ta' kumpanija tal-catering, ma nitkellmu fuq il-parti l-oħra ta' ħajti li hija li jiena entertainer, mużiċist, attur, direttur artistiku. U nagħmel ħafna affarijiet oħra insomma. U this is a day in the life. Jien wejn Camilleri u flimkien ma' ħabib tiegħi Peter Borg riġna bl-idea biex inqattaw ftit ħin maħbib oħrajn fix-xena tal-entertainment f'Malta u naraw kif qattaw il-ġurnata tagħhom bħala ħaddiema professjonali f'din l-industrija. Kull ġimgħa ħaniltaqgħu ma' artisti li bħali u bħal wejn għandhom passjoni kbira għax-xogħol tagħhom. Ħanamlu dan biex nispiraw l-artisti tagħna u nurhom li karriera f'din l-industrija tista' tkun possibbli. A day in the life. Mela, jiena qisli lin-nifsi bħala an all-rounder, mhux biss fil-fiżjonomija tiegħi, imma jiena nqisni bħala entertainer. Jiġri jekk xi ħadd jgħid li inti x'int ngħid entertainer, jiġri jiena ma nħossniex mużiċist, jien naħseb li biex tilħaq livell ta' mużiċist, speċjalment illum il-ġurnata u ngħid li minn dejjem kienet hekk irid ikollok livell ta' ċerta teknika, ċerta studju. Li bnidem jaqbad gitarra u jagħmel erba' solos ma jagħmlux mużiċist. Ġifieri jiena nuża l-gitarra bħala entertainment. Għalkemm il-mużika nħobbha ħafna, nħobb ħafna l-gitarra, ġifieri nħobb indoq, imma ma nqisx li nista' ngħid li għandi karriera ta' gitarist. Kantant minix, ġifieri ngħid li I happened illi inkanta se naħseb iktar ta' artikoli ċans nispjega kuspiċċajt inkanta. Però inqisni li jiena wkoll daqsxejn jew is-attur, jien nagħmel li kulħadd huwa attur fil-ħajja, ma jien naħseb illi kelli karriera wkoll fl-acting, irnexxi li naqbad l-affarijiet kollha li nagħmel f'ħajti u naqadhom flimkien. Fil-familja il-mużika qiegħda ħafna, infatti jiena wieħed min-nies li tani l-lezzjonijiet kemm fil-vuċi, kemm fil-mużika, fil-pjano, fil-kitarra, kien it-tziju tal-papa tiegħi, ġifieħun nannu tiegħi, illi wkoll għallem ħafna min-nies mill-familja tan-naħa tal-papa. Kif qatt tinkanta, mela, hawnhekk indaħħaq in-nies meta nirrakkonda. Mela jiena l-ewwel net omm u missieri kienu fil-mixjaner ta' komunali insomma, u jiena żgħir kont imur m'ommi u missieri insomma. U kont ovvjament tażatat li jien qbadt il-kitarra, kont nitallem il-pjanu, mbagħad bdejt il-kitarra, qbadt nitallem il-kitarra klassika dak iż-żmien, infatti kitarra klassika naħseb għamil xi grade 4. U kont inkanta f'dan fil-mixjana kota komunali. Però biżmien dejjem imrabta reliġjuża ma ħaġa ironically. Biżmien it-tsejju tal-papa, ġifieri da Patri Bert Borg, li kien maestro di kappella, ġifieri kien maestro di kappella anke tal-Metropolitan Cathedral, ġifieri dan Patri li għex ħajtu għall-mużika għallem l-orgni minn taħt idejh għaddew ħafna nies. Lillum għall-għalla t-tifel speċi jipprometti fil-vuċi, għax dak iż-żmien kelli vuċi ta' sopran, kind of that. U daħħan tan il-training tal-vuċi u konna nkantaw fil-katedral ta' San Juan. Ġifieri jiena l-ewwel paycheck tiegħi fil-entertainment jew fil-mużika se jaħlu li trid kien fil-katedral ta' San Juan. Però mbagħad later on fi żmien 1989 kont l-iskola Santu Wistin. U dak iż-żmien kien jallimni Peppi Azzopardi. U nista' ngħid li Peppi Azzopardi jiena bniedem li nqisu li f'ħajti tani ħafna għandi rispett kbir lejh u dejjem ngħid dejjem insemmih li Peppi tani ħafna. Jiena Peppi tellani fuq stage 1989, dak iż-żmien kien jagħmel ix-show għaw il-show televiżiv aħna ħana jew maħniex. U jiena kont fil-Brown Rice Junior, ġifieri kien hemm il-band il-Brown Rice. U aħna konna nimitaw il-Brown Rice il-gbar. Infatti għamilna show flimkien, kien interessanti l-università għal-jum il-premjazzjoni tal-ħaddiem u niftakar kienu l-ewwel telawuma. Tfaw id-daw blackout, ħriġna aħna u n-nies ħasbu li huma qegħdin arkuptejhom bil-kostumi eżatt. Però dik kienet ħarġet minn play. U dil-play kien jisimha aħna jew maħniex Power Station fuq ir-roti. Peppi Azzopardi għall-lavolja kienu plays tal-iskola, l-element tal-plays kien
ta' livello li ħafna. Ġifieri jiena mal-ewwel l-esperjenza tiegħi teatrali kienet mal-ewwel ta' livell, ġifieri scripts interessanti, scripts miktubin minn Michael Fenech, minn Peppi Azzopardi, Joe Saliba, Vince Fabri, kienu nies li kienu attivi ħafna mhux biss fit-teatru, immanka fit-teatru li huwa teatru ta' kritika. Allura minn meta kont żgħir ġejt introdott għal teatru illi iwassal messaġġ. Rien qabel fakawi kont indoqma band u kont gitarist l-ewwel Mir. Il-Mir, eżatt. Qatt ma mmaġinajtni li nkun frontman ta' band. Ġifieri onestament, ġifieri u anka mal-Mir dħalt għax Viktor kien jafni, kien telaqgħu mill-gitarist dak iż-żmien u qalli isma' li trid għalli speċi dħalt, niftakarni xari twil u kelli x'naqsam xejn mal-oħrajn, ġifieri fejn Lorenz kien jilbes il-cowboy boots u dawn l-affarijiet. Fabio ċempillu xi ħadd, Fabio kien l-ewwel drummer tagħna Fabrizio Giorgio. U għallu sma' għallu għandi bżonn band attorri ta' tinje dak iż-żmien. U da ċempilli qalli sma' lejla għandek x'tagħmel. Qatlu jien naf, qatlu ma nafx, qalli għax jiena dejjem kont naqaf l-ispazju dak iż-żmien. Qalli fit-tminja qalli ejja qalli ħandoqgħu it-torri. Qatlu ndoqgħu min ħandoq, qalli ġej Edward, qalli ġej da u spiċċajt it-torri, jien xi ndħalt it-torri ġa dal-lowner out tat-torri qalli inti Pawlu, qatlu hija qalli inti li tkanta tlu nkanta. U fil-pront daħal Fabio bid-drums qalli hija qallu mela qallu daj kanta, qatlu xi nkanta. Għalli, għallu, għalli naraw, u Fabio kien jgħamil xie entertain, apparti kien ndoq ma balla benzu ek, għallu kien jgħaf xie songs. U, cut a long story short, bdejna, knocking on heaven's door, you know, u dal ħafna three-chord songs, insomma, along the Watchtower, u xie song ta' Hendrix, lawrem. U spiċċajna jien Mark, il-Mark kon ġanafu mill-band mill-mira x'kien idoq magħna u x'ismu ġi Antonio Gijo li kont għadni kemm qed insirna f'dak iż-żmien. U suppost kellu jiġi Edward li jdoq il-bejża u ma' residence u ma ġiex. U jiena kont qed insarraħ għax Edward kellu bands dak iż-żmien u Edward leħnu tajjeb u kanta dak kantant, you know. Insomma, u ġaħġaħniha u da spiċċajna ġifieri b'fajlit jisfnu fuq il-bar. U da qalli ara tridu tarġgħu tiġu insomma, u aħna ħriġna bil-ħajpek u Mark għattart il-kram. Għalli speċi għal din zomuqa speċi, u waqfet naqra hemm. Ħabat illi kien hemm Nikki Knox, dubble għalla jaffirlu dak iż-żmien, u għallu ċempel Fabio għallu sma' għallu smajt li għandek band, għallu tridu ddoqgħu New Year's Eve, u da konnet nitkellmu kien għall-ħabta ta' Novembru, naħseb kien ġa qabad ħajmis Diċembru. U ċempilli għalli naħdu għagħi New Year's Eve, għatlu New Year's Eve, għatlu New Year's Eve, għatlu mux ħamur ndoqgħu Knocking on Heaven's Door, għatlu da. Għalli irranġa setlist, għalli naqsmu songs jina u int, Fabio. U irranġajna setlist, għamilna niftakar xar nintaqaw b'xierba darbit fil-ġimma u tellajna setlist u niftakar. Kienet l-ewwel darba illi right crowd timmolla u nistanajda illi f'Malta dak iż-żmien ma kienx ikun hemm dik l-interaction għal-bands bħal ma kellna. Ġifieri jien naħseb jekk m'għamilna xejn fakaw, ġifieri aħna fakawi laqgħet irrekordjajna xi songs ta' ġifieri hemm xi tnej li qatt ma ndaqgħu fuq ir-radio għal raġunijiet ovvji. Imma kienet kellna konna mill-ewwel crowd pullers hekk speċi, ftit kien hemm bands illi kien jirnexxielhom joħolqu dik il-vibe. Rockestra. Mela jiena niftakar konti għad Earth Garden. U konti għad fl-spirtu tal-Earth Garden, insomma, u niftakar ġej dan il-bniedem u d-dimi b'nuċċali ċelestijek, jew abjad, u kien Sigmund, u għalli sma għalli għandi kunċer ġej, għalli fejn l-orkestra għalli ħajdoqqu għalli mużika rock, insomma, jiena dak il-ħin bej ktar moħni biex nibbazzja, insomma. U għatlu ejja jen mux xorta, insomma, infatti Sigmund l-dujja ċallum li ħaseb li għatnet mejja l-bieħ. Lada niftakarni għat ta' minn nċempillu l-dan, insomma, x'kien hemm l-orkestra involuta, su x'proġett interessanti nistgħu nagħtu 2009. U mort għandu bdejna ninaraw x'songs nista' nkanta u niftakarni għamilt collaboration ma' Daniel tal-Big Band Brothers u kont vera ħadd pjaċir nagħmel l-bisna bħal Blues Brothers. U l-ewwel sena kont eħe kont kantant niftakar, però niftakarni eżatt wara x-show. L-esperienza tiegħi ta' orkestra kienet din, illi sakemm tlaj fuq l-istejġ ta' orkestra, jien ma rridx nemmen
kif ħajkun rokkenrol. Ġifieri jiena naħlifek ġifieri jien kont cool as ever. Sakemm waslet il-ġurnata, ġifieri nagħli it was just another gig. Imma x'kien rajt 9,000 ruħ. Kważi realizzajt x'għamilt bidi għat-teħel biex inkanta. Eżatt qabel bdiet is-song. U niftakarni mal-lawr bat wara show, mal-lawr bat ndefez dembi u għat il-Sigmund għat l-usmat l-ġow bħal da. Niftakar kien hemm erja kbira ta' nis-seated għoddim. U għatlu dam ma' mux konsert ta' seating. Għatlu this is rock, għatlu insa li huwa kunċert tal-orkestra. Ġir mal-lawr il-Sigmund dejt. Għattini sena ċempilli insomma u tajtu xie ideja tu għek, għattiret sena l-istess, niftakar il-bisna l-kostumi tal-kis ma' Ġanni. Koda ċempilli Sigmund għalli għandi bżon inkermek insomma, sadattant sirna ħbib jena u Sigi. U għalli jisma għalli jena nishtieq tagħmel l-artistic direction, għatlu għafem. Għatlu jena teatru għamilt. Id-dirigejt proġettizar għamilt ukoll, jiena dak iż-żmien kont anke nagħmel kont ġan nagħmel bla condition u affarijiet oħrajn. Allura biex jafdaw li xogħol bħal da jiena tip ta' bniedem li ndum naħseb. Għalli le għalli ħajkollok ngħinuna li. Insomma, u minn hawn hemm ikkonvinċini u bdejt, jiġifieri l-ewwel idea li kelli jiena l-ewwel ħaġa li rid nagħmel huwa li nieħu l-udjenza lill-orkestra u l-orkestra lill-udjenza. Għax jiena kont nemmen li għad fadal. Barriera li għandha bżonn tinkiser biex dak il-kunċert jibda. U niftakar l-ewwel waħda li għamilt, iddeċidejt li nifqa' kullum kien kameras fuq l-istejġ u għattilhom ħudu shots anke randomly, ġifri ta' l-mużiċisti qed jittepjaw u rrid ukoll naqbad l-udjenza minn isfel u ntellaħħa fuq l-screens. Apparti mbagħad dejna ndaħlu l-element tal-catwalks u l-element ta' kienu ġiġi hemmhekk ta', però rrid nispandi iktar. Illi l-udjenza u l-orkestra ma jkunx hemm din il-boundary bejniethom speċi u bajta dej ġifieri.